L-iżvilupp sostenibbli għandu jiddaħħal fil-portafol tal-Prim Ministru biex il-Ministri jkunu aktar iffokati. Dan qalet il-Kummissjoni Interdjoċeżana Ambjent tal-Kurja tal-Arċisqof fit-tmiem eżerċizzju ta' konsultazzjoni dwar il-viżjoni għall-iżvilupp sostenibbli għall-40 sena li ġejjin fil-Gżejjer Maltin. Il-Knisja appellat lill-Gvern biex jagħmel il-parti tiegħu f'dan is-settur għax l-impenn fuq kull livell hu importanti. Appellat għal-pjan fit-tul biex tkun attakkata l-kawża tal-kwistjoni u mhux is-sintomu. Il-Knisja qalet li l-ekonomija ta' pajjiż ma tistax timxi l-qudiem jekk ma jingħatax priorità lill-ambjent u l-fibra soċjali. Komplet li hemm bżonn aktar integrazzjoni fil-waqt li jara fl-ħtiġijiet li jkunu integrati policies ambjentali, soċjali u anke ekonomiċi. Il-Knisja appellata għal partiċipazzjoni aktar wiesa u l-partiċipazzjoni miċ-ċittadini għax qalet li dawn huma indispensabbli għal kulħadd. Fuq kollox id-dokument tal-Knisja prova jsib soluzzjoni għal dak li ġara fil-passat. Għal daqstant tħoss li d-dokument tal-Gvern għal darb'oħra jassumi li bidla fil-policy tagħti lok awtomatiku għal bidla fl-imġiba.